Fit-28 ta' Diċembru li għadda, il-Partit Nazzjonalista kien iddikjara li Herman Schiavone mhux kandidat tiegħu għall-elezzjoni ġenerali fuq il-5 distrett u li minkejja li ġie mwissi biex ma jippreżentax ruħu bħala tali ma mexiex ma' din l-ordni. Il-fatti iżda juru mod ieħor. Il-Partit Nazzjonalista mhux biss qed iħalli lil Schiavone jmexxi l-kampanja tiegħu għall-elezzjoni ġenerali li jmiss, iżda tqabbad ukoll mid-Dar Ċentrali biex għall-elezzjonijiet lokali fl-10 ta' Marzu li saru fil-lokalitajiet tal-5 distrett ikun huwa li jakkumpanja lil kandidati nazzjonalisti fid-djar tar-residenti. Fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook Schiavone fisser din il-ħidma bħala esperjenza sabiħa, qal li jagħmel ħiltu biex jiltaqa' ma' ħafna familji f'Birzebbuġa, iż-Żurriq, Ħall-Kirkop, Ħall-Safi u Marsaxlokk u magħhom qasam diskussjonijiet interessanti. Schiavone ftaħar li fil-house visits u żjarat fil-gazini tal-Banet ħeġġeġ lin-nies jivvutaw b'saħħa lill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Irrakkonta kif fiż-Żurriq flok ikra kafe kien offru ġbejna friska tal-ħalib tan-naċ u għamel wiċċu meta mal-ġbejna talab ftit melħ u bżar. Dwar Ħall-Safi qal il-Kunsill Lokali ta' Pietru Pawl Busuttil huwa fost l-aktar li ħadem f'pajjiżna. Ir-riżultati tas-sibt li għadda iżda juru li l-Partit Nazzjonalista ma kwista ebda maġġoranza f'dawn il-lokalitajiet inkluż f'Ħall-Safi fejn għall-ewwel darba il-Partit Laburista kiseb il-maġġoranza assoluta tal-voti. F'kumenti fl-aħħar jiem id-deputat Franco De Bono li jikkontesta fuq dan id-distrett elettorali qal il-Partit Nazzjonalista sofra telfit kbar f'dawn il-lokalitajiet u żdiet li l-vot f'dawn il-lokalitajiet juri diżapprovazzjoni mir-residenti lejn il-Partit Nazzjonalista u lejn il-Gvern.